Grotto mhux biss jagħġeb bil-formazzjonijiet tal-blat tiegħu, iżda joffri wkoll atmosfera ta' kwitu paċi li diffiċli ssib f'postijiet oħra. Il-viżitaturi jinżlu minn taraġġ spirali magħmul mill-ġebel li jwassal għal din id-dinja taħt l-art, mimlija kuluri u forom straordinarji. Il-linja naturali tal-blat tinħal perfettament mal-intervent minimu tal-bniedem biex tinżamm l-awtentiċità tas-sid. Wieħed mill-aktar aspetti interessanti ta' Xerri's Grotto u li l-ar għadu mmexxi mill-familja Xerri li għal ġenerazzjonijiet żammew ħajja dan is-sid kulturali u naturali. Huma jilqu lill-viżitaturi b'sens ta' ospitalità tipika Għawdex, fejn kull żjara hija akkumpanjata bi spjegazzjoni storika u ġeografika iddettaljata dwar kif l-art ġie skopert u kif inbidel ma' żmien. Fil-ġewwieni tal-ar wieħed jista' jara forom tal-ġebel li jixbħu xeni tan-natura, fosthom fjuri, annimali u anki forma ta' ċabċib tal-anġli. Din il-karatteristika tagħmel iż-żjara aktar divertenti għat-tfal u adulti, peress li jikkontestaw bejniethom biex jaraw min jista' jidentifika l-aktar forma stramba jew sabiħa. Hija esperjenza li toħloq memorji li jibqu fil-qalb. Xerri's Grotto huwa eżempju perfett ta' kif siti żgħar u privati jistgħu joffru esperjenza awtentika ħafna. Fost il-kwitt tal-ar wieħed jista' jaħseb dwar kif in-natura toħloq dawn il-mirakli matul eluf ta' snin u jirrifletti wkoll fuq l-importanza li neħdu ħsieb u napprezzaw il-wirt naturali tagħna. Min iżur Xerri's Grotto jista' jkombina l-esperjenza tiegħu ma' mixja madwar ix-xagħra, jieqaf jiekol f'xi restorant tradizzjonali Għawdex u jżur ukoll siti bħal ġgantija u ta' kola windmill. Huwa destinazzjoni li m'għandix titħalla barra minn kull vjaġġ lejn Għawdex.
kien qed iħaffer għall-ilma flok it-taraġ u ltaqa' ma' dan l-ar. Ma kienx miftuħ kif inhu llum, ma kien kollu blat u ġebel 5 piedi għoli. Biż-żmien imbagħad madfuh biex għamlu l-passaġġi, il-forum li se taraw kollha ffurmaw bit-taqtir tal-ilma għax kull taqtira tħalli ftit depożitu. Biex jifforma pruzzir irid 1000 sena jqattar qalu n-esperti, jissejjaħ Xerri Grotto il-kunjom tal-familja u Xerri.